Fil-ftuħ tal-Kungress tal-Partit Laburista fil-Gżira Awċija tkellmu diversi kelliema minn setturi differenti sabiex jiktbu l-kapitlu li jmiss u jaraw Malta aqwa. L-eks membru parlamentari u oftalmologu Franco Merċi għata l-idea tiegħu għal Għawdex aħjar, fosthom fejn jidħlu l-aċċessibilità, il-preservazzjoni u l-governanza. Temm jgħaddi dan il-messaġġ. Ħadd mu ħajdaħħalna fi gwerer. Però mhux żmien li nippruvaw, mhux żmien li nesperimentaw, mhux żmien li ninku, mhux żmien li nagħtu l-beżbiża l-gvern, imma hu żmien ta' responsabilità kbira. L-istudenta universitarja Awċija Sara Xkembri innotat l-investiment fl-isport f'Għawdex permezz tal-padiljun akwatiku iżda wkoll ipproponit vjaġġi aktar frekwenti permezz tal-fast ferry u anke li tingħata priorità lill-Awċin. Jina naħseb dawn l-investimenti li semmew qabli sabi l-kollegi tiegħi kien ibbażat fuq 4 kelmiet. Oħlom, aħdem, emmen u ikseb. Tal-istess sentiment kienet l-isportiva Żagħżugħa Lara Kallija. Fl-2022 Għawdex kellu l-opportunità biex jingħaqad ma' Small Island Games M24 Gżira u kien baqa post wieħed biss u bil-ħidma tal-Ministeru irnexxielu Għawdex jikseb il-post tiegħu f'dawn l-islands. L-avukat kunsilliera Rebecca Vella annotat l-investiment kbir li sar minn Gvern Laburista fuq il-Gżira Awċija. Kellna wkoll investiment saħtu fl-infrastruttura ta' Għawdex, fil-konnettività, fiż-żgħażagħ Awċin u fil-studenti Awċin. Illum il-ġurnata għandna żieda wara żieda fl-istipendji tal-Awċin u anke fiż-żieda fis-sussidju tal-Awċin li jistudjaw Malta. Il-President tal-Kamra Awċija għan-negozji Michael Gali annotat tkabbir ekonomiku bla preċedent f'Għawdex. Għal ukoll l-ekonomija tal-Gżira għandha tkun ta' kwalità u sostenibbli. Fl-aħħar snin huwa ċar li l-ekonomija ta' Għawdex imxiet ħafna l-qudiem illum Għawdex għandu ekonomija madwar biljun euro li kibret madwar 75% f'daw l-aħħar 5 snin irrid ngħid. Imma nħarsu l-qoddim Għawdex nemmen għandu ħafna opportunitajiet. Il-President tal-Assoċjazzjoni Awċija Turizmu l-GTA innota kif dan it-tkabbir ekonomiku huwa wkoll frott l-investiment li sar. Is-sena l-oħra Għawdex ra 2,300,000 turist, jiġifieri 57% tat-turisti li ġew Malta. Dana kien dovut għal diversi affarijiet fosthom titjib fil-prodott fejn rajna il-pixxina tiġi inaugurata u dina wkoll ħolqot turiżmu ġdid għal Għawdex, it-turiżmu sportiv. Il-Perit Edward Cherry li wkoll huwa chairman ta' Project Gozo tal-viżjoni tiegħu għall-Gżira Awċija. Inħares lejn l-qudiem issa, inħares lejn Għawdex bħala gżira ekoloġika ta' villaġġi u l-viżjoni tiegħi li fejn nistgħu il-parkeġġi jsiru taħt l-art u l-aħdar isir fil-wiċċ. Il-Victoria Urban Upgrade huwa biss l-ewwel ħolqa f'din il-kullana. Ejja nkunu kuraġġużi u noħolqu iktar ħoloq ħalli naqdu l-katina. Noel Ċini Piżani li jaħdem fil-qasam tas-soċjal enfasizza l-bżonn ta' ħabb għal vittmi ta' vjolenza domestika fil-Gżira Awċija. Tajjeb li wieħed issa jagħti importanza fejn tidħol l-infrastruttura li ddur ma' dawn is-servizzi. Insemmi eżempju jekk naqbdu s-suġġett tal-vjolenza domestika u naf li s-Sinjura Bela hija għal-qalb din għandha l-qalba dan is-servizz f'Għawdex m'hawnx domestic violence hub għal vittmi tal-vjolenza domestika.